Alleluja. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin. Għal messaġġ uniku il-mulej poġġili fuq qalbi u ilu poġġili fuq qalbi ċertu affarijiet u qisu dawn l-aħħar ftit jiem ikkolminaw fl-imkien. U nemmen li dan huwa messaġġ li kull Kristjan u anka min mhuwiex Kristjan għandu bżonn jisimgħu. Dal-messaġġ huwa l-kull min għandu nnifs. Iżda aħwa jisimgħu sew u jisimgħu bir-reqqa. Għaliex ħajkun ta' messaġġ ta' ħelsien ta' fejqan għal-bosta. Għal-bosta. Itolbu miegħi u anka ħnejdilkom itolbu għalija. Ħalli nwassal messaġġ li verament missil qlub ta' kull min ħajsma li ġej mill-qal tal-missier. Itolbu miegħi. Missi Qaddis. Inti li taf kollox u m'hemm xejn moħbi qudiemek. Kellimni. Invadili qalbi. Infidli qalbi mulej. Bil-kelma qadisa tiegħek, bil-imħabba tiegħek, bil-Ispiritu Santu. M'hemm xejn moħbi qudiemek u Alla Qaddis. Grazzi tal-imħabba kbira, tremenda tiegħek lejja. Mulej, qalbi miftuħa l-kelma tiegħek u lest li nħallik topera fija. Għal-glorja tiegħek missier. Neħħi kull xkil dak kollu li jiblokkjani f'isem Ġesu Kristu u niddikjara li jiena lest nirċievi l-kelma tal-mulej u qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Mor fil-Ktieb ta' Luqa kapitlu 4. Luqa 4. Il-mulej jisu taddi minn żmien fil-ħajja. U jibda jħajlajtjalek ċertu affarijiet f'ħajtek. Kemm minnkom jiġrilkom? Jħajlajtjalek imma taddi minn staġun, pereżempju xi kultant jħajlajtjalek il-finanzi, xi kultant il-fejqan, xi jista' jkun xi ħaġa fik, partikolar, jista' jkun xi ħaġa fis-soċjetà. Jista' tibda tiġi highlighted, jisu qed tikellmek. Tikellmek fuq dik il-ħaġa. U dal-aħħar, jien ovvjament, issa ma nafx kemm probabbli mijiet, mort tiġijiet fil-ħajja tiegħi, tiġijiet mort mijiet. U dal-aħħar mort żewġ tiġijiet, imma f'ħajti mort mijiet ta' tiġijiet. U dal-aħħar saħansitr anka llum meta mort nivvota ntqajt ma' ġaħat fit-triq u jekk għadek ma votajtx please mur ivvota taħlix il-vot tiegħek, mur ivvota. Huwa l-unika vuċi li inti għandek biex tagħmel xi differenza fl-elezzjoni. U jekk ma tivvotax tkun qed tpaxxi lil min ma jridx jitla'. Mur ivvota. Apparti minn hekk. Mela, dal-aħħar il-mulej beda jħajlajtjali il-weġġat jenfasizza bdejt ġieli smajtuha bil-kelma jħajlajtja? Ma tistax kif tgħidha bil-Ingliż, bil-Malti tħajlajtja. Le, ma tenfasizza to emphasize. Tħajlajtja. Tamlu jiexel? Tisbaw roza. Ovvjament, aħna by the way, għal dawk li jintom forsi naqra iktar antiki u għat ma zajtu l-highlighter, għaw daw il-penen, għaw penna xejdila marker, zejdula, għax ħafna fajt mill nużaw, jak intom ma tindunawx, u għag bl-Inglis. Għanna highlighter, għaw ġibi dik il-highlighter, so. Mela, dan huwa highlighter, letteralment, din hija pinna żgħira sewwa u ħafna minna jiena pereżempju nuża fil-Bibja biex niħhighlightja skrittura sewwa. U xi kultant il-mulej bħalma ngħidilkom fil-ħajja jibda jaqbad sitwazzjoni, jaqbad tema
u jibda jħajlajti għajilek f'ħajtek, jixħalilek. Tibda tispikka f'ħajtek, that's it, thank you. Sawa, u dal-axħar li bdejt nara jispikka hija li ħafna drabi affarijiet li jiena fil-ħajja ta' kuljum ġenerali, għalhekk ovvjament imbagħad bdiet tispikka, ma fil-ħajja ta' kuljum ma taħsibx fihom. Ma taħsibx fihom. U mit-tiġiet li mort reċenti u t-tiġiet li mort f'ħajti, u ħanejdukom għaliex qed insemmi t-tiġiet, u l-knejjes li jiena żort u l-Knisja River of Love, sewwa li xnara jiena bħala pastor u l-mara tiegħi man-nies li ntaqgħu fit-triq. L-iktar ħaġa li bdiet tiġi ħajlajtjata, stressjata, iffokata fuq għal-mulej beda jiffokali fuqhom da kollu, da klim kollu, hija il-weġġat tal-qalb tal-bniedem. Il-weġġat tal-qalb tal-bniedem. U għalkemm ġieli għattilu l-mulej, imma bdejt nirrealizza forsi iktar u iktar ma tikber iktar tirrealizza. Kemm hawn weġġat fil-qlub tal-bniedem. Kemm hawn weġġat. U ħafna drabi aħna bħala bniedem jekk ma tkunx għaddejt minn ċertu maturità, ma jkollokx ċertu għarfien. Jiena u inti dejjem niġġudikaw bniedem sew jekk tajjeb. U sew ħażin, jekk jista' jkun evita tiġġudika bniedem, evita, imma ħa ngħidu l-kelma minflok il-kelma tiġġudika first impression, l-impressjoni. Ħafna drabi aħna dar first impression, u għalhekk jgħidu la first impression, hija li narbluh bniedem nikkategorizzawh f'ċertu dipartiment f'ħajtna. Da rridu f'ħajti, da ma rridux. Da min ċert fuqu, da rrid naħrab minnu. Bil-cover ta' barra. Jista' jkun ukoll bl-aġir tiegħu jew tagħha. Umma il-mulej dal-aħħar iktar minn qatt qabel mhux l-ewwel darba li ħsibta f'ħajti, imma dal-aħħar. Bda jġelni nifhem u Alla jaħdem miegħi bħalma jaħdem kull wieħed minnkom. Hija li Alla ma jħarissek, Alla ma jħariss il-qoxra, Alla ma jħariss lejl-emil ta' ċertu persuna u laqqas kif jitkellem. Mhux qed ngħidlek li il-ħażin ħallok ħażin għax inti, Alla ma jskuża xejn. Imma Alla jara oltre. Aħna, ħanidilkom bl-Ingliż għax iktar tinftiem, normally we look at a person, God does not look at a person, God looks through a person. U niftakar, xi qabel ma ġejt Malta ġifieri ilu iktar minn 18 sena. Darba kont qed nivvjaġġa u kien tani xi ħaġa simili ara kemm ilu iktar minn 18 sena. U għalli son, I want to teach you, għaddew 18 sena ta' I want to teach you from now on how to look through a person, not at a person. Għax ekk Alla jħares lejna. ħafna drabi ħanidkom dipartiment wieħed ħa. Jiena Gordon John Manxe u kull min vera jifhem ifmuni sew x'ħanidilkom. Spiritu Santu għajni. Kull min vera jifhem il-patt. Jekk ma tifhimx il-patt mur studja fuq il-patt li Alla għamel għalik ma' Kristu. Jekk inti tibda tifhem il-patt u l-patt miegħu għandu wedit, tifhem li once li Alla wedek xi ħaġa u jgħat li l-poplu tiegħu xi ħaġa, tara ma tarajiex, ma jbiddel xejn mal-patt. Once li inti tesperjenza xi ħaġa jew ma tesperjenzajiex, jew għadek ma esperjenzajtix dik f'ħajtek, min rigward minn punto de vista tal-Alla ma nbidel xejn. Jiġifieri jekk Alla qallek jekk inti temmen f'Ġesu Kristu u tagħmlu s-situ Salvatur tiegħek, inti s-salva, imma inti ma ħassejt xejn, inti ma kien hemm xejn bidla fik, jew ftit li xejn bidla. Mill-punt di vista tal-Alla, dak li qal xorta jibqa' verità. Jekk inti temmen f'Ġesu Kristu u tagħmlu s-situ Salvatur tiegħek, inti s-salva. Alla ma nbidilx.
Jekk Alla jgħidlek li hu jibgħat il-kelma tiegħu u l-fejjaqhom kollha u li hu Ġesu kull fejn mar u kull min ġie għandu Alla dejjem fejjaqhom. U inti jekk tara nies, u ovvjament aħna l-kol kemm aħna rajna nies għalkemm nirringrazzja Alla dil-Knisja naraw bosta nies jifiqu, imma meta ma jfiqux min-naħa mill-punt di vista tal-Alla ma nbidel xejn xorta. Jekk qed tifhmux jiena ngħidlek, jiġifieri jekk jiena nitlob għal 10 min nies u 5 minnhom fiqu dak il-ħin u 5 minnhom ma raw xejn. Alla tbiddel? Il-patt li Alla wieħed inbidel? Imma x'jiġri? Bħal pereżempju fuq il-finanzi. Alla jwedna li Alla jberikna u jtina dak kollu li għandna bżonn. Dik hija l-weda tiegħu. Hemm turrun, u forsi fil-ġimgħat li ġej nitkellmu anke fuqha. Hemm turrun wediet ta' barkiet finanzjarji fil-Bibja. Imma kollha l-Kristjani jarawhom daw il-barkiet. Imma x'ma jarawhomx kollha allura tinbidel il-weda x'Alla wieħed. Allura dil-ġimgħa saqsejt il-mulej, mulej għaliex ċertu nies ifiqu jew ifiqu malajr u ċertu nies idumu biex jifiqu jew ma jfiqux. Għaliex ċertu nies tarhom dejjem ibatu finanzjarment u ċertu nies tarhom jitbierku finanzjarment. Għaliex ċertu nies tarhom jinbidlu spiritwalment u ċertu nies ma jinbidlux spiritwalment. Għaliex? Għaliex? Jiena jkolli inti u jiena bħala Kristjani li nemnu il-kunċetta jekk Alla qala ekku. If God said it, that's the way it is. Kulħadd jgħidha warajja. If God said it, I believe it, even if I don't see it, it's still God said it. Alla qala, jien nemmina, u anke jekk ma rajtix, ma ħassejtix u ma rajx differenza, xorta Alla qala u ma nbidel xejn. Mela nut li niddilja minn naħa ta' vista ta' Alla, minn punt di vista ta' Alla, x'Alla ma jinbidilx. Imma jien min nbidel. U nut li ngħid why God, għalkemm it's okay, you can say why God, but you're gonna waste your time. Sewa, tista' toqgħod twaħħal f'Alla għaliex Alla fall u toqgħod tgħid għax Alla m'għadux ifejjaq u Alla ma jfejjaqx il kulħadd, tista' toqgħod tgħid hekk, imma taħli ħinek. Sewa, Alla ma jsalvax il kulħadd, daw teorija li jeżistu by the way. Sewa, u għax Alla mhux il kulħadd irid isalva, dawn huma demoni, dawn huma teoriji diaboliċi mhux biex ma jeżistu. Sewa, imma jeżistu. U nut li aħna waħlu f'Alla, għax mill-naħa tal-patt ta' Alla ma jinbidel qatt. In-naħa ta' il-bniedem x'jirċievi jinbidel kontinwament. Issa l-biċċa kbira, jien u bosta bħali u bħalkom u anka ministri tal-Alla, ħafna drabi ninsew li hemm iktar minn ġast il-cover ta' barra. Le, nafu, konxi ta' ħassa ċertu punt, imma ninsew. U meta inti tara l-Ġesu, u you start reading the Bible with revelation, tibda taqra Bibja b'revelazzjoni, tibda tara kif Ġesu dilja ma' nies li kellhom il-bżonn tal-intervent tiegħu biex huma vera jaraw il-bidla f'dik l-erja. Aħna, meta jitolbu għal xi ħadd, nippretendu li naraw bidla mal-ewwel u ningrazzjaw l-Alla fil-grazja tiegħu Alla jagħmilha di. Ma ċertu drabi mhux dejjem naraw bidla. U aħna kollha ngħaddu minnha di. Allura mbagħad itallimt qed nitgħallem għadni ma wasalx qed nitgħallem. Aħna ħafna drabi nitolbu għal miraklu, jekk hux finanzjarju, relazzjonijiet, fejqan fiżiku, nitolbu għal Alla biex jagħmel miraklu magħna. U aħna qed nippretendu Alla itina risposta u hekk supposta x'il-fidi jekk tagħmel fidi tirċievi dak li Alla wieħed. Imma ħafna drabi Alla waqt li jrid itina dak li tlabnieh, Alla jrid itina dak li tlabnieh. Ġifieri da infatti mhux tal-li jrid itina dak li tlabnieh, tiġa għandu r-risposta minn qabel ma tlabnielu.
Konta ta' fuq di? Alla tiġi għandu risposta qabel ma tlabtilu tiġi għandu risposta. Allura ħafna drabi hija di. Qabel ma naraw ir-risposta, saddi minna ħadana, mhux minna ħadalla. Qabel ma naraw ir-risposta li aħna nixtiequ naraw bħal fejqan, miraklu, finanzi, breakthrough, relazzjonijiet, żwieġ, irranġa, relazzjonijiet jiġu rikonċiljati. Ħafna drabi qabel ma naraw il-xaħat, per esempio, mulej biddel il-da, mulej biddel il-di. Qabel ma naraw dak kollu, qabel ma naraw il-miraklu, qabli Alla qiegħed jirrispondiku, qiegħed jibatlek ir-risposta talba tiegħek, imma tibatlek messaġġ qabel. So before your miracle, God sends you a message. Qabel ma tara l-miraklu Alla tibatlek messaġġ. Għaliex hemm affarijiet li qabel ma inti jinbidlu fik dak il-miraklu inti stess qed waqfu milli taraħ f'ħajtek. U din hija xi ħaġa umiljanti għax ħafna Kristjani jibżgħu jiffaċċjaw dir-realtà. Qed naqbdu xi ħaġa u mhux qed naqbdu xi ħaġa. Aħna naħsbu dejjem li r-risposta tal-Alla hija dejjem immedjatament fejqan. U Alla jrid ifejjaqni. Kemm minnkom taħsbu li Alla mhux dejjem irid ifejjaq, kolli dejk. Taħseb li Alla mhux dejjem irid ifejjaq. Kemm minnkom temnu li Alla dejjem irid ifejjaq. You're absolutely right. Qed temnu xtejt il-Bibja full stop. Anke kulħadd imut marit imma Alla xorta irid ifejjaq. Kemm minnkom temnu li Alla dejjem irid isalva. Anke kollha jmorru l-infern, Alla dejjem xorta jrid isalva. Simple as that. Sekk inti toqgħod tilab moħħok ma dawk l-affarijiet, inti tkun ma tirċivi xejn. Mela iqaf biddel id-dottrina bħalma jagħmlu xi wħud. Insomma, mhux issa ilhom jagħmlu għadi. Iqaf biddel id-dottrina. Bħalma Ġilietta u bħal proverbju Malti, min ma lħaqx l-eneb, spiċċa qallu qares. Le, jekk ma lħaqx l-eneb sinjal int qasir uża selluna u lqu. Issa mhux għax ma lħaqtux għadejlu dak qares, le mu qares xejn. Dak huwa eneb tajjeb imma mid-dera sa fejn inti għalissa dak ma tissalħx ilqu għalhekk għandek is-sellun u l-banketta u s-siġġu. U Alla jgħidlek, mole, jiena tini l-eneb, ma lħaqtux ta' mela sinha li Alla ma ridux. Alla tgħidlek ħanibatlek siġġu. Imma jekk tlabtek l-eneb, għalhekk qed tajtek is-siġġu malalu. U aħna rridu l-eneb, imma Alla batlek siġġu. U inti taħseb li mhix ir-risposta, ma infatti hija r-risposta. Allura issa la ma lħaqx l-eneb mela ħanbiddel it-teorija. Ħanibda ngħid li Alla mhux dejjem irid ifejjaq. U nibdew naqgħu fl-ereżijiet, ereżija, heretic. We become heretics because we changed what clearly the Bible says. Aħna spiċċaw nbidlu dak li Alla qal ċar fil-Bibja. Għax Alla ma jinbidilx, mela Alla ma jinbidilx, ftakar min qed jinbidel. Jiena wint. Allura jiena naf li dejjem Alla jridni nilħaq dak l-eneb. Imma jista' jkun xi kultant jabgħat li siġġu, xi kultant jibgħat li sellum. Sewwa? U xi kultant forsi jibgħat li xi ħadd ieħor biex ibaxxili lill-eneb. U jiena naħseb li dawn mhumiex parti mir-risposta, meta Alla tgħidlek dawn huma parti mir-risposta tiegħek. Amen aħwa? Għalhekk xi kultant il-risposta li Alla għandu għalik huwa messaġġ mhux fejqan. Mux xifi ma jrid xifej. Ek ta' tifmu nix ħażin u ma tux tikkwotawni barra mill-kuntest. Alla jrid ifejqek dejjem. Imma qabel ma inti tista' tara l-fejqan, mhux Alla ma jridek saraħ, imma qabel ma inti tista' tara l-fejqan qed jibatlek messaġġ. Issa tifhem għaliex dejjem tistragilja fir-relazzjonijiet? Issa tifhem għaliex dejjem tistragilja fil-finanzi? Qed nibatlek messaġġ. Imma Alla, imma paw serin qed nikklejmja din il-weda. Tajjeb li tikklejmja dak li Alla wedek, għax tikklejmja tfisser li inti bħalma jekk jiena pereżempju xtrajt sut man tal-ħanut u jiena ngħidluk din tat-tifel. Imma ħanibgħat it-tifel ħalli iġġarrabilu
make sure li toqgħodlu tajjeb u ma tiġi mħallsa minn quddiem. U x'mar jitjefel? Mar jikklejmja dak li inti ġa ħallastu minn qudiem biha. Amen, dik nagħmluha kontinwament aħna. Sewwa. U l-mulej hemm l-istess magħna. Alla tiġa ħallas għal dak kollu li għandi bżonn, dak li sem ta' Ġesu biex inti dak li diġa lesta minn qabel hemm ħallas għalik tmur tikklejmjah. Imma ħajġarbek. Għadu attenti xi tfisser kelma ġarrab, ma tmux taħsbuha fin-negattiv, jiġifieri tittiffetjak. Ħajfittjak għal dak li Alla jrid għandu għalik. L-Ispirtu tal-mulej jitkellem magħha. U peress li ħafna qalu issa dak li mela la għeneb issa li ma lħaqtux issa qares mela tibqa' mingħajr l-għeneb. U inti laqqas indunajt li batlek siġġu biex tilħqu l-għeneb. U sirt eretiku. U ma tistax toġob iktar lill-Alla x'mingħajr fidi impossibbli toġob l-Alla. Xut minnkom Alla batilkom siġġu. Xut milkom batilkom sellu. Xut milkom batilkom banketta. Xut minnkom batilkom forsi ganċ biex nizluwa vġejn iktar. Xbatlek Alla biex inti tilħaq l-għeneb. Il-messaġġ tal-lum taf x'semmejtu il-weġġat u l-feriti wara z-żifna. X'inhi? X'għandu x'jaqsam? Mela ħanejdilkom. Mela dalgħodu jiena mort nivvota bħalma nispera li għamiltu kollha intkom. U ntqajt ma' xi ħadd u beda jirrikkontali li inni nafu snin, infatti anka kien jiġi River of Love għal ħafna snin. Għadda minn perjodu ta' ruxma ta' weġġat. U beda jgħidli kif fil-ħajja tiegħu li m'għandha din żmien kollu kemm ilu ma jiġix River of Love, kellu jgħaddu minn ħafna affarijiet biex isir jaf lilu nnifsu minnu. U Alla għenu, Alla provdilu sellum. Alla provdilu sellum. Biex jgħinu isir jaf għaliex fil-ħajja tiegħu kellu ċertu challenges. Ħafna drabi aħna waħlu fix-xitan. U x-xitan għandu rwol ħafna fil-ħajja tagħna biex jipprova jtelfek u jfixklek. Ma xi kultant ukoll jista' jkun in-nuqqas sensitività tiegħi u tiegħek, l-injoranza jew l-arroganza jew il-gburija tiegħi u tiegħek għax taħseb li m'għandek bżonn. U taħseb li dak is-sallum mhux għalija għax dak huwa m'għandi bżonnu s-sallum. Jew jiena mhux sallum tlabt. U beda jgħidli dal il-brother beda jgħidli kif jiena meta kont żgħir pereżempju. Għalli għaddejt minn ċertu esperjenzi li formaw min jien illum. U għalhekk ma stajtx nieħu ruħ. Għalli pereżempju waħda minnhom għalli jien għaddejt minn ħafna tribulazzjonijiet u problemi fil-ħajja tiegħi. U bdejt nirrealizza li daw kienu l-esperjenzi tal-passat li affettwaw li kif jiena nħares il-futur, kif nħares lejn il-ħajja. Għalli pereżempju meta jiena kont żgħir, in-nanna kienet tibatni ma' nannu biex ninkun l-ispija tan-nannu. Għark li u darba d-dirġi tajli fej mar il-nannu u jiena tila mar ximkien u dam ma jieġi. U kif għartila għak, kif ġinnan l-ura ta' xabba ta' skupa u għaratlu għajni. Il-kappell ta' għajni. Għart li u taf għalli dik kiex kem kienet trauma għalija. Meta mħabba xikxif l-nannu. Rajt l-nanna id-daħħal zok ta' skupa fil-għajni l-nannu. Għalli oħra. Għalli per eżempju aħna kanna per eżempju razzett. Għalli aħna kanna razzett u xaħat fil-familja tagħna kanna razzetti u korru msamma. U għalli jina qbad il-ħamima ġit fadejja ħamima hekk. U mort nejna biex ittir hekk. U għenda biex ittir. U ma jaqbadx il-fan dil-ħamima. Tidħol ġol ħamima dil-fan. Mux tal-li biss il-ħamima tispiċċa titqatta biċċiet, imma tispiċċa li ma nafux għaliex misteru.
mardu xi tiġiġ, u jina mort u għandu kun laqqas nafekku xaħat mill-familjari tiegħu. Spiċċa waħħal li taħdeħ marradlu l-tiġiġ. U spiċċaw jagħtu jisparaw il-xexin. Għalina kelli ngħaddi minn daw it-trawmi. Ieħor, għalli brother ieħor, għalli jiena meta kont żgħir, għalli jiena kont l-ommi kif jitlaq missieri mid-dar kienet iddaħħal l-irġiel id-dar. U kont nisma' li l-ommi tagħmel istess ma' l-irġiel differenti. Għalli jiena kelli ngħix bla dawk it-trawmi. Għalli mbagħad meta kbirt jiena bdejt imbagħad minn ċertu affarijiet u sakemm bdejt nirrealizza minn fejn ġejjin daw it-trawmi, fil-ħajja tiegħi ma stax nieħu ruħ. Ġessu li ħaqenu joħroġ minn dawk l-affarijiet. Imma qabli jiena u inti ngħidu għax dak id-drogat, u għax dak jidaj, u għax dak imur man-nisa, u għax dak imur mal-irġiel jew dik. Aħna naraw barra. Bħalma illum qatt nisma' l-istorja ta' Robin Williams. Ġieli smajtu bih Robin Williams? U għad mill-iktar atturi favoriti tiegħi u għad mill-iktar atturi famużi fid-dinja. Kien dejjem il-karattu tiegħu kien iddaħħaq. Attur bravissimu. Imma dan meta kien żgħir. Ommu missieru abbandonawh. Tela man nanniet u dejjem waħdu. U dejjem depress. Għax m'għandux ma' min jilab, m'għandux ma' min qatta ħin. U tela bil-problema ta' rejection. Dejjem lonely. Mbagħad irnexxielu jidħol fi programm ta' drama l-iskola u beda jinħeba wara dik id-daħka. U bruxmata u ġieħ. Iżżewweġ mara bit-tfal imma dik il-problema qatt ma telqitu. Dik it-trauma qatt ma telqitu. Allura, meta inti tkun għaddejt minn ċertu esperjenzi, tinterpreta ħajtek kull ma tgħaddi minnhom minn dawk l-esperjenzi. ħajtek minnhom tinterpreta. Nies li jiena ntqajt magħhom li jgħiduli pereżempju jiena missieri qatt ma qalli nħobbok, qatt ma naqni, anzi dejjem imaqdarni, qatt ma kont tajjeb. Għalax jitla konfidenza mkisra, m'għandux stima tiegħu nnifsu, jew mara tiegħha. Oħra, tfajl oħra. Tfajla illum il-gridata ngasalla mara talla. Aħwa familja f'aħwa ta' 4 tibniet. L-unika waħda li omma u missiera irriġettaw iwarbu. L-oħrajn dejjem ifaħruhom u lilha dejjem kollox ħażin. Spiċċat ġo familja b'ħafna problemi. Sewwa, tispiċċa tiġi użata, abbużata sesswalment anka minn familjari stess tagħha. Allura di meta il-ħajja tagħha kienet ħad tispiċċa qabel ma qabada Kristu, kienet ħad tispiċċa fil-prostituzzjoni. U aħna billi naraw prostituta, jxorru kaza prostituta. M'għandix tagħmel di ma sabiċ ġobb aħjar. Inti taf x'min xiex għaddiet. Għaliex x'wassalla biex tmur għal prostituzzjoni. Din ringrazzjalla skansata, just in time, għas sabed il-Kristu, u ġiet riverovla. Ieħor. Anzi, ħanidkom storja ta' oħra. Tfajla li kienet ħabiba tiegħi inni ma nara snin. Imma kienet trid il-mulej fil-ħajja tagħha. Għalk li ma meta kont jiena żgħira, jien kien jabbużani tsiju sesswalment, kien jagħmel sess magħha, tifla żgħira. Għalk li ma nistax inżomm relazzjoni ma' raġel għax għalija l-irġiel mostri. L-irġiel kollha mostri. Imma peress li it-trauma li għaddit minna ma jistax kollha relazzjoni ma' raġel. U marret u għandha relazzjoni ma' mara. U aħna mbagħad ikun hemm xi balal għax dik twildet hekk. Ma twilditx ta' hekk qalbi.
Alla jħobb daw in-nies ukoll. U għalhekk titpoġġi bil-qiegħda u tipprova you see through with a lot of compassion. B'ħafna kompassjoni. B'ħafna kompassjoni. Ieħor, ġuvni, ta' 14 sena. Mort fuq u reċenti, għetlu intu rajt jew? Għetlu, għalli orajt, għetlu le, għetlu, intu rajt? Għetlu intu rajt? Għabatik bi. Għalli ħanajt li l-ek paste. Għalli le minix orajt. Għalli kif nistan kun orajt. Għalli l-lum jien ta' 14 sena diġa addict għad-droga. Għax missieri qed jaqlibha l-ommi. U għabli aħna il-bravi naraw wieħed qed jieħu droga u missak tistħed tieħu droga. Le. U għanaqni? Għafasni? Raġel. Ieħor. Tajtu kelma mill-mulej jibsa. Sammartu. U beda jikpi miegħi. Jiena niġi jisni l-maskot tiegħu. Għalli ma nista' niftaħ qalbi ma' ħadd. Għalli għax ma rridx inwaqqa unuri, ma rridx nistjitħu bija. Għalli minn dak li ngħaddej iż-żwieġ tiegħu qed jitfarraq. Għalli ma nista' niftaħ qalbi ma' ħadd. Il-mara ma tifhimnix, anzi jekk ngħidilha xi ħaġa tajjarni biha. Għalli jitlob għalija passa. Id-dnub. Qatt huwa tajjeb. Id-dnub qatt ma jiġi ġustifikat quddiem Alla. Imma Alla Alla jara l-uġieħ għaliex il-bnidem jagħmel ċertu dnub. Brother ieħor li ħariġlu rixma ta' mart miskin. U raġel Talla. Mux raġel ta' triq, raġel Talla. U għadu jafda l-mulej u jemmen u maddu bidax ma beddilx it-teoloġija tiegħu li Alla jridu jfejjaq. Imma meta tkellimna kellu tifel ta' 14 sena. Waqalu minn fuq il-bejt u sabu mċappas mal-art. X'ma tgħaddix minn trauma. Mbagħad dak m'għandux fidi. Jalla kull Kristjan, kull min jgħaddi mit-test ta' xi fejqan. Jimit għal dar raġel kif kun ngħidilkom minnkom tiċċassaw.
Ġesu ma fejjaqx biss għax kien ifejjaq. Ma Ġesu kien imiss il-qalb. Kien ifejjaq ħafna iktar minn ġast il-ġisem u l-organu. Kien ifejjaq il-qalb. Jina u inti prodott tal-weġġat tagħna. Ħanedkom storja oħra għandi stejjer bla doċ. Pastor. Jaqa' fid-dnub ta' adulteru. Jiena u inti u l-komplement tad-dinja u l-Knisja kollha jistkażaw bih. Inti taf li prova jfittex l-għajnuna u minn prova sab l-għajnuna sab min jistmellu. U jirreġetaħ. Meta prova jiftaħ qalbu ġim ċappas marrux ma ta' nies. Isimgħuni. Jekk jiena u inti rridu nikbru, number one rridu nħallu lil Mulej vera jopera f'qalbna. Rridu nkunu bħal Kristu. Għaliex dal-bniedem jaġixxi hekk? U mhux ħanajdlek li tiġina naturali, honestly. You have to work on it. Mhux dejjem tiġini naturali, jena dawn l-affarijiet. Infatti ma tiġini qatt naturali, hija xi ħaġa sopranaturali. We always want a quick fix. Ġesu, il-mara taħdej il-bir. Għamlet omora in-nies jgħidu dil-prostituta. Ġesu qatt ma qalla prostituta. Jew din li tiġġerra marrux ma darġil. Ġesu qatt ma qalla dak il-kliem. Alla binti wara 4 żwiġijiet. Binti. U meta l-mulej ikellima, mhux jfejqa biss fiżikament u jtja l-ilma li kellha bżonn, imma jtja l-ilma tal-ħajja għax imissal għall-qalb ġewwinija tagħha. Għasħan ngħidilkom tistgħu ssibhom fil-Vanġelu ruxma ta' passaġġi. Għaliex taħseb ħafna drabi, pereżempju Mark 4, Luk 4, Luk 5, Ġesu ħafna drabi meta pereżempju kien hemm wieħed mifluġ fuq it-tabid, qallu ibni, dnubitek magħfura. Mur fil-paċi. Rejoice, be released, kun maħfur. Ibni, dnubitek magħfura. Għaliex kif ġitu naturali il-Ġesu xġelu l-ewwel ħaġa li jgħid hija dnubitek magħfura, mhux kun infejjaq fi żem Ġesu. Jew kun infejjaq. Xġeja lill-mulej l-ewwel ħaġa l dak ir-raġel li kien makus, l-ewwel ħaġa ma jgħidlu mhux pereżempju kun ħieles mill-ispirtu ta' infermità. Għallu, int maħfur ta' dnubitek magħfura. Rejoice, be free. U kif jgħidlu hekk? Ifiq. Għaliex? Għax apparti mill-kompassjoni, għandek ħafna huma morda għax mimlija guilt. Mimlija guilt. Mimlija shame mistħija. Mimlija bweġġat ta' rejection.
reġat minn missieru, reġat minn ommu, reġat minn omma, reġat tata minn missiera, abbużata, imwarba. U aħna forsi mbagħad naraw mara jew raġel stramp. Għaliex huma strambi? Naf li hawn il-karattri, hawn karattri differenti. Imma għaliex? Kif xi ħadd bħal Robin Williams, miljonarju, għamel ukoll bħala Hiroshima Taġid bħala attur, jispiċċa jagħmel suwiċidju? Jina u inti mhux biss fejn irdu waslu t-tama. Meta bniedem jibda jaħseb fuq suwiċidju, forsi ma jasalx biex jagħmlu u jalla f'isem Kristu kun qed jismani qatt ma tagħmlu. Imma ħanejdlek, il-fatt li jinxtaq timmut kemm il-darba mhix xi ħaġa sabiħa. Mose qala, Elija qala, imma jekk inti bniedem talla u inti ta' spiss taħseb kemm tixtieq tmut, ir-riżultat, ir-risposta mhux li tmut, ir-risposta huwa li tfiq fil-qalb ta' ġewwa. U għandek raġun jekk inti tħossok ħażin għax ħadd mu ħajfmek. U mhux probabbli il-maġġoranza mhumiex ħajfmuk. U Alla lek tagħna strumenti fil-ġism ta' Kristu apparti għandek il-kelma u l-Ispirtu Santu. Għandek li intom bħala River of Love u daw kollha li taraw għandkom Lili, għandkom il-Marjella Marti. Aħna maħniex the ultimate, we are not the ultimate. Imma minħabba l-esperjenza u training li aħna għaddejna minnu, Marjella psikologa, jiena fuq ix-xogħol pastorali. Nista' ngħinek forsi, nista'. Mhux ħanwiedek li ħankun risposta l kollox. Però pereżempju, raġel qalli jiena m'għandi ma' min ħadd ma' min nitkellem. Għalhekk qed nagħmel ħadd ma ħajfimni u jekk ngħid il xi ħadd żgur ħa niġi mgħajjar. Aħna x'lesti ngħajru ismi fuq Facebook u nagħmluha public u ngħidu niġi River of Love. Let me give you a good rebuke. Shame on you. U jekk hawn xi Kristjan li qed jara dal-messaġġ issa. U tagħmlu dan, għalhekk nirringrazzja Alla li għamel ġimma meħlus minn Facebook. Ifqu. Fittex il-qalb tal-missier. Ħalli Alla jista' jafdak bil-qalb ta' ħadd ieħor f'idejk. U minflok taffiġielhom tfejjaqilhom. Jesus help us. Dak il-ġuvni li meta kien żgħir kien abbużat sessualment minn qassis u ma rridx jaf b'Alla, ma rridx jaf bil-reliġjon, ma rridx jaf bil-Kristjaneżmu. U nserta ra programm ta' ħabbejtek. Ġi intaqa' miegħi, taħħajtu lil Ġesu, ir-relazzjoni tiegħu li kienet imkissra fi żwieġ tiegħu ġiet irrestawrata u marjejt naħfirlek il dak il-qassis li huwa fil-ħabs marjejlu naħfirlek u nitlob għalik. Issa ħa ngħidilkom xi ħaġa biex ma tmurx taħsbu li dak il-qassis huwa mostru. Ġesu meta dak il-qassis daqs kemm meta għalik. Dak li għamel qatt ma ħajġi ġustifikat. Imma jista' jkun għax dak il-qassis kien abbużat ukoll. Meta kien żgħir. Faċli ngħidu, ara dak għala biela jew dik qalbit ilu jew ara dak qed jieħu droga, ara dak smajtu jidaj. Qalbi. Wara żifna hemm ħafna uġieħ. Meta mmur tgħid jien, għalhekk semmejtek dal-messaġġ, tara ruxma ta' nies jisfnu, jitqu. Mbagħad toħodhom wieħed
kellimhom għal rashom u qalbhom tibda ddub qudiemi. Ma il-nies jarawhom jisfnu jieħdu pjaċir. Imma Alla jarawhom imkissra u feruti. U jiena u inti irridu nitgħallmu għax ma naħsibx li ma tiġinix naturali, ma nafx minn minnkom tiġikom naturali. Alla tjallimni u tiddu tagħmlu intom ukoll. Mulej il-darraġa lejni kif nista' ngħinu. U nut li niġġudikah, u nut li ngħidlu ismijiet, u nut li l-din jara, u nut li l-din attakkah, għaliex xi ġielu jaġixxi hekk. That is compassion. Compassion tfisser poġġi li lek nifsek fiż-żarbun ta' dak li jkun. Ħan nipprova nidħol fiż-żarbun tiegħek, ħan nara għaliex taġixxi hekk. Ħan nara għaliex titkellem hekk. Għaliex? Ħan ilkom mhux ħandewwimkom għadha filgħodek tridu tiġu erġgħu u ħadd ismgħu il-kumplament. ħafna min nies jizvugaw mal-Facebook, children listen to me. Jizvugaw mal-Facebook, mal-Instagram, mal-television, l-lum ġurnata ma television, l-lum portable vision. Għaliex m'għandhomx stima ħelti tagħhom infushom. Allura jaħarbu jiffaċċjaw ir-realtà. U daw l-affarijiet jaljenawk milli tiffaċċi lek nifsek. Meta inti tintaqa' ma' Ġesu u inti tgħidlu mulej fejjaqni mill-marda. U għalla jgħidlek 100% it's done. Imma ħantik is-sallun. Itla pass pass. Itla pass pass. Dak il-fejqan tiegħek. Dak il-ħelsin tiegħek. Dik il-barka finanzjarja tiegħek. Imma affarijiet li għadhom qed iwaqfuk milli tirċivihom u tesperjenzahom f'ħajtek. U mhux għax m'għandekx fidi, u mhux għax inti, mhux għax jiena rrid nagħlmek xi tagħlima bil-marda, le, Alla ma jinqadix hekk. Sempliċiment hemm affarijiet li inti tittikber, tittimatura titneħħi min-nofs u għażiż aħwa ħanejdkom aħwa. ħafna mart jekk mhux kollu huwa relatat ma' weġat tal-qalb. Azma. Intolleranzi ta' ikel. Ulċeri. Taf li daw kollha relatati ma' weġat tal-qalb emozjonali. Migrani, ansjetajiet. Kemm hawn nies jieħdu da antidepressant. Għaliex għandek tkun depressant bħala bint tar-re, bħala ibn ir-re tal-univers. Xemm ġo fik li Alla qed jaħdem fik biex ifejjaq. Ħalli inti tara il-fejqan. U mhux biddel it-teoloġija u tibda tgħid Alla mhux dejjem ifejjaq jew Alla jbad il-mart. U tispiċċa tidajhom bad. U tgiddeb lil Alla. Alla ħadd ma ħajmur jakkużah b'xejn fil-ġenna ħadd. Lili ħajli ibni, taf għaliex ma rajtix dak li xtaqt inti għax inti ma kooperajtx miegħi f'dil erja. Kontinni nibatlek nibgħatlek ngħinek kif inti għandek tikkoopera. Imma dik dejjem kienet tiegħek u jien dejjem ridtek li inti tirċevija. Għalhekk Ġesu meta narawh ifejjaq jinvet il-qalb. Għandilkom ftit skritturi nitolbu. Praise and worship, please come. Number 1 Luqa, isimgħuha, Luqa 4. Vers 16.
Kalla jrid il-mulej din għal-grazzja niftħu iktar fuqhom daw. Ġie Nażaret fejn kien trabba, daħal fi sinagoga tagħhom kif kien imrott, imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qamu biex jaqra tawk il fideh il-ktieb tal-Eżajja profeta, fetħu sabu fejn kien hemm miktub dan li ġej. Ara xejt il-mulej. Dan huwa l-Vanġelu Ġesu ġab. L-Ispirtu tal-mulej huwa fuqi għax hu konsagrani. Bat ninħabbar il-ħelsin lill-imjastri. Inwassal il-bxarat tajba lil-fqajrin u dawl mill-ġdid lill-omja. Inrott il-ħelsin lill-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja tal-mulej, il-ġublew. Il-ġublew ġifieri kollox ġi imħallas. Kollox il-fejqan, il-ħelsin tiegħek, il-prosperità iva naturali tiegħek, kollox. Trid tifhem minn xi Ġesu ħalisna biex inti tkun taf x'għandna. Murara s-saħta tal-liġi f'Dewteronomiu 28 u s-saħta tal-liġi kienet tliet affarijiet. Povertà, mart u tinqata' minn Malla. Il-barka irreversjata. Titwieled minn ġdid, issir ħaġa waħda Malla. Tfiq u tkun imbierek. F'kollox. Imma hemm proċess ta' fejqan. U għalkemm tajjeb li konna healing service, imma l-ewwel service irid f'qalbek. Ħalli inti tidħol fil-kompletezza li Kristu għandu għalik. Fil-ktieb tas-Salmi, Salmi versu kapitlu 51, morru hemm. Kapitlu 51. Salmi 51. Qed jgħinkom naqra dal-messaġġ. Halleluja. Bl-Ingliż nippreferija. Ħanejlek xtejt bl-Ingliż aħwa. Salmi 51:6. Verse 6. Take behold, you desire truth in my inward parts. In the inward parts. Xixtieq minnek bolej, ħanejlek xkit fis-sedi. Alla iridek tkun ġenwin miegħu. Nisa u rġil. Tidnamilkom daqsxejn marriage counseling f'10 sekondi. U ħanfejqilkom żwieġkom issa stess. Are you ready? Li kieku r-raġel tiegħek jista' jkellmek apertament mingħajr ma tagħmel il-kumplament ta' ħajtek tattakka fuq xi ħaġa li ħajjgħidlek. Li kieku l-mara tiegħek tiftaħ qalba miegħek kompletament u int ma tabborrijiex u tibqa' tajjara biha mbagħad. Let me give you the answer. Your marriage will be healed. Ma ħafna jibżaw jitkellmu. Jibżaw jiftħu qalbhom. Għaliex jibżaw li jiġu rejected. U meta u din ara f'ħafna kopji. Ir-raġel li ġejt li ma nistax inkellima. Il-mara tiġi tgħid li ma jistax jifhimni. Fil-veru sens tal-kelma tnejn li intkom mintom x'tifhmu lil xi xejn, mhux mhux qed tifhem lilek jew hu mhux qed jifhem lilek. It-tnejn li intkom mintom x'tifhmu lil xi xejn. Għalhekk tridu tippruvaw tifhmu u jekk jgħidlek xi ħaġa u tgħidlek xi ħaġa, kun kalm u ta' ħadix bi kbira daqsi kieku is the end of the world. Inti lil-raġel naturali żewwiġt, mhux il-Alla. U laqqas ma' Alla u laqqas int ma żewwiġt il-Alla, int mara naturali żewwiġt. Ara int tħobb is-sinċerità
fil-ġewwieni pratikament ġifieri tkun ġenwin, dik tfisser Alla jridek tkun ġenwin. Jiena kont inħobb ngħid inni ma ngħidha il-frażi I am a real man serving a real God. I am not the man to fit your ideal. Jiminix ir-raġel li nifittja l-ideal tiegħek. Jiena u intu kollha kemm inkom uniċi quddiem Alla. Kollha kemm aħna sbieħ u jekk inħallu l-Alla fina jaħdem, mingħajr il-biża li ħaniġi rejected, ħaniġi mgħajjar, ovvjament dawn l-affarijiet ma tistax tagħmilhom fil-pubbliku da. Tittamilhom ma nistalla u anke mhux ma nistalla kollha. Aħna jiena u Marjella missierek u ommok spirituali. Ħanwedek minn issa. Number 1, ċertu affarijiet kopji aħdmu bejnietkom. Ħbieb aħdmu bejnietkom. Kunu kompassjonali lejn xulxin. Aħfru lil xulxin. Aħfer mill-qalb. ħafna jaħsbu li ħafru ma ħafrux, sa? Aħseb fuq dik il-persuna li beġġatek. Ejd li kif tħossok fuq issa. Tħossok kompassjoni lejh jew lejha jew tħossok tittamel vendetta. Għax jekk ma tħoss kompassjoni lejn dik il-mara jew dik ir-raġel, f'qalbek għandek vendetta u inti għadek mitluf, biex kun taf. Għadek mitluf. U wissik qudiem il-mulej għadek mitluf. Għax Alla għadu ma ħafillekx dnub wieħed. Meta inti għadek iż-żomm iċċuċċati kontra ħuk u oħtok. Imxi ma' ħuk u moħħtok, ma' martek u ma' żewġek, ma' ulidek u ma' l-ġenituri tiegħek b'kompassjoni. Ipprova ifhimhom. Anka jekk temmen li huma fl-isbal, ipprova ifhimhom. Il-ħażin Alla qatt ma ħajdlu tajjeb tħabbix rasek. Imma Alla jdawwar il-ħażin għat-tajjeb. Salmi 34, sorry. 34. Psalm 34. 34. Verse 18. Bl-Inglis ismawa kemm jisabiħu ngħidilkom bil-Malti wkoll. The Lord is near. The Lord is near. Tħidu l-mulej viċin tiegħek? Kemm jisabiħa di? Philistines, sibli Salmi 51, 16 u 18. Isma' ħadi 34:18. Bil-Malti, Salmi 34. 18 bil-Malti. Rib il-mulej, vers 17 bil-Malti, lej dawk qalbhom maqsuma. With a broken hearted. And saves such with a contrite spirit. U jgħin li dawk bruħhom mifnija. Xi tajt fis-Salmi 51, 16, 18. Fil-sin. 51, 16 u 18. Alleluja. Aqra ħili, ha? Grazzi mulej. 51, 16 u 18. Għax lilek ma joġbukx is-sagrifiċċji, altrimenti jien noffrihom lok, offerti maħruqa ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċji lill-Alla huma spirtu niedem, qalb maqsuma u sobiena, o Alla, int ma twarrabix. Għamel il-ġid lil Sion fit-tjieba tiegħek. Il-ħitan ta' Ġerusalem arġa ibnihom. Amen.
Xi fittex il-mulej? Qalb maqsuma. U qalb sobjena. Fis-Salmi 38 verse 7 to 8. Salmi 38 għadek kallarit nkompli fuqdi. Titkellem kif ma baqalix saħħa f'ġismi minħabba il-weġġat ta' qalbi. Fil-Proverbi 4, u din waħda mill-aħħar skitturi li ħanejdilkom. Proverbi 4. Vers 24. Vers 23. ħares lil-qalbek bir-reqqa kollha għaliex minna ġejja l-ħajja. Ħares qalbek. U l-aħħar skrittura hija fil-Ktieb ta' Mattew. Fejn Ġesu jgħid, ejja għandi intom il-koll li intkom imtaqlin u imjasrin biex jien insaraħkom. Aqwa, meta l-mulej fejjaqlek qalbek ġismek ifiq. Il-mart jitlaq. U di jgħidu bosta anka tobba u anka nies li huma professjonisti. Ħafna mill-mart huwa prattikament il-frott ta' xi tip ta' weġġa fil-qalb, trauma, rejection li qatt ma ddiljajt magħha. Don't suppress these things. Għalhekk l-iskrittura dejlek ikxfuhom dawn l-affarijiet. Mhux ikxifhom mal-Knisja kollha. U laqas fuq il-Facebook kunx balalu. Ikxifhom miegħek ma' l-mulej kun reali. U forsi ma' l-pastor tiegħek ma' missierek spiritwali, mommok spiritwali, ma' nies li vera jafu li jekk inti ħadpoġġi fuq il-mejda tal-operazzjoni mhux ħajoqtlu kemm. Għajna tolbu. Ask the Holy Spirit where to operate in you. Itlob Spiritu Sant fej opera minnej. Hemm ħafna iktar x'ngħidlek x'nista' ngħidilkom aħwa. Però naħseb il-mulej tkellem. Itolbu di talba miegħi intom li taraw fuq Facebook u YouTube, itlob it-talba miegħi. Anka meta jiena riċenti mort il-qorti. U ma niddejaqx imur il-qorti. B'xaħat x'jaħseb li huwa fani. Dej qalbi bdejt tħassru dal-persuna, nitlob għalih, u għad nitlob il-ħsallum il-ġrada. Xieġi għal-persuna jieħu pjaċir jitmejjel bħadd ieħor. Xieġi għal-persuna? Jissejjaħ sadizmu dak. Jista' jkun għax ommu missieru dejjem kienu jwaqqgħu ħaċċajt? Jitmejlu bih? Jiżżufjettaw bih? Allura spiċċa jagħmel hekk u għamela business. Għalhekk titħassarhom dawn in-nies, għalhekk Ġesu jgħidilna irridkom tħarsu lej dawn in-nies bħal ma nħares lehom jien. Għalhekk Ġesu ma ġiex għall-periferija x'kieku ma kien isib il-ħal. Għalhekk inti li qed tismawni hekk sewwa preżenti fuq YouTube u Facebook u televiżjoni jgħid it-talba warajja minn qalbek u jekk qed tara dal-messaġġ illejla nħeġġek ejja għadha filgħodu. Ħankomplu niddiljaw ma' dawn l-affarijiet. Qegħdi talba warajja jgħidu missi qaddis. Għandi bżonnok mulej f'ħajti. Ġesu. Dil-qalb li jien għandi fija nagħtiha lilek. Qalb imweġġa mimlija feriti mulej. Għandi bżonnok Ġesu. Ma rridx nippretendi iktar xejn. Ma rridx nilaba tal-attur u attriċi iktar. Rrid inkun reali u ġenwin quddiemek mulej. Spiritu Santu, mhux kombinazzjoni li inti qed li dil-kelma llejla. Għatini l-kuraġġ li nfittex l-għajnuna l-ewwel qabel kollox fik Ġesu. It-tieni ma' nies li inti tlikt l-Spiritu Santu u li ġew it-trenjati minnek u mtellajn minnek mulej. Ġesu,
kun il-mulej tiegħi, kun is-sit tiegħi. Salvani Ġesu. Aħfir li d-nobieti. Jiena persuna jina xejn minn għajre. U iktar ma nikber, u iktar ma jgħaddi żmien, iktar ninduna kemm għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi mulej. U kemm l-isforzi tiegħi waħedhom huma kollha għal xejn. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Inti s-Salvatur tiegħi Ġesu. Jiena nħalli lilek topra f'qalbi. Opera int fija Ġesu u glorifika ismek. U użani biex dak li inti tagħmel fija jien ukoll bil-grazzja tiegħek, bis-saħħa tiegħek, bil-kompassjoni tiegħek inkun nista' misser wieħ li għandhom bżonn it-tokka tiegħek mulej. Lilek nagħti kull ġieħu glorja fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Jekk intom dak intom fuq Facebook u YouTube televizjoni tu dit-talba, fittex lajnuna. Hemm risposta għal martem il-fejqan, għal weġġet tal-qalb, Ġesu jiġi fejqlek qalbek. Għal żbiġ tiegħek, għamilt xalmint, l-Alla mhux ħadd iskandalizza, l-Alla mhux ħajlek il-mamma mijassa dejġej dik kbira wis, Alla mhux ħajlek. Immejja b'qalb nidma, sinċira. Lord, meta jiena kon żgħir, tifel żgħir, meta kien inkisilli xi ħaġa, konna ngħidlu Daddy, it's broken. Can you fix it? And today the Lord is saying to you, come to me as you are. Let me fix it. Il-paċi ma'kom, narakom għada fil-ħodum. God bless you. Hallelujah.